Huwa ovvju li hemm programm leġislattiv tal-Gvern miftuħina l-ideat oħrajn aħna, il-private members bills pereżempju. Resqet l-oppożizzjoni xi waħda jew tnejn, jew motions. Aħna dawk dejjem diskutejna jew hekk diskutejna tal-oppożizzjoni tieni ma niddiskutux ta' membru tal-Gvern. Ħadd iddiskuta Franco Debon. Skur se diskutuha. Jien għadta mal-bidu dik il-private members bill ukoll kienet frott ta' koordinazzjoni fi ħdan l-uffiċċju tal-Prim Ministru ma' Franco Debon wkoll sa' private members bill għal-finanzjament tal-partiti. Ma jistax ikun illi f'mument bħal dan ma tlaqax l-ogħla organu tal-Partit Nazzjonalista, l-ogħla organu tal-Partit Nazzjonalista għall-Kunsill Ġenerali. Il-partit huwa importanti illi juri l-fiduċja tiegħu fil-kap tiegħu ħalli jekk xi ħadd li kellu dubju fiha din jneħħiha u min jrid jikkontesta jista' jagħmel li jrid jikkontesta li jrid. L-istrateġija tal-Oppożizzjoni bħalissa hija li trewwa l-inċertezza. Jiġifieri inti taħseb li din il-kriżi ġabet l-Oppożizzjoni? Jiena nistaqsi hawn. Le ma jew ġibtek bħal għawċin forsi mistoqsi oħra fil-verità. Taħseb ġenwinament illi l-Oppożizzjoni ġabet għal il-kriżi tas-sistema ta' kif wieħed jaħdem fil-. Fl-2008 tajpi u ħażin kien hemm dal-pjan. Illum kulħadd qed jgħidlek fejn hum il-pjani tiegħek, fejn hum il-programm tiegħek. L-istess mod wieħed jistaqsi minn fejn ħajaqta l-40 miljun il-Gvern li l-qawr nagħtlu biex jaqta' l-Unjoni Ewropea. Ġustament istaqsihom waħda ma tweġibx. Mela sewwa. U bl-istess mod x'ħajagħmel Gonzi Pien wara l-elezzjoni li jmiss? Allura sewwa, li jriduni ngħid x'nagħmel jien wara l-elezzjoni li jmiss minn issa. Imma x'jagħmel Gonzi Pien wara l-elezzjoni li jmiss irid jgħidu aktar tard. Kif Gonzi Pien mhux qed jgħid x'ħajagħmel wara l-elezzjoni li jmiss? Jien ukoll mhux ħanejt għalissa x'ħanagħmel wara l-elezzjoni li jmiss.